Roberta Bella għal li jemżon neħilsu minn klikka ta' nis ispirati mill ħazen li taparsi parsi u ma' ġurnalisti u jinaqdu biex jikissru n-nis fil-ħajja publika. Ma ta' saqsewħ għal minn etjajt ma' riġi wieġeb. Għal bis li jemżon nissir xaħġa biex dawn n-nis jissiktu. La ma' semmi jismijiet din it teddida tal-Prem-ministru tista' titfisser għal kull min xi darba lissan kritika l-gvern. Kull min jgħajt xaħġa li ma' taqbil xmijaw jista' jsej ġeja mill-ħazen. Kull fejn t-nejn jew aktar jaqblu fuq xaħġa, jista' jgħid li hemm klikka. Kull min jikxef imġiba ħażina fil-ħajja pubblika jista' jgħid li qed ikisser in-nies. Lil dawn kollha Roberta Bela qed jeddet li jiqfilhom. -um. Abela kienet qed jikkummenta fuq opinjoni li bdiet min minn nies differenti fil-Partit Laburista li għandu jerġa' jiddaħħal il-libel kriminali. L-ewwel nett, x'inhu libel? Libel u meta tajt fuq xi ħadd li mhix vera u li għaxetta u fejnetta, tkun għamiltlu ħsara għar-reputazzjoni tiegħu. Imma mhux kull ħaġa li mhix vera illi belluża, jiddependi kemm miserja. Jekk ngħid li Roberta Bella jaf biċċinis, anki jekk naf li mhux vera, b'daqshekk ma miltlux li bel, m'għandux biex jistħi jekk in-nies jaħsbu li jaf Imma jekk ngħid li Roberta Bella spjun ta' Ċiniżi, hekk mod ieħor, hekk tal-onesta tiegħu u nagħmillu ħsara vera. Issa, jekk xi fil-ħajja pubblika li jħobbuh in-nies, jkun qed jaħbi xi u jien nikxifulu Allora nkun qed nagħmlu ħsara l-reputazzjoni tiegħu, imma jekk dak li qed u veru kbira kemm kbira l ma nkunx qed il-verità qatt mi livell. Xiġri llum meta xi ħadd jikdeb fuqek u jamillek ħsara l-reputazzjoni tiegħek. Tmur tfittxu l-qorti. Jien kien hemm min fil-qorti għal xi li għad fuqu u kien hemm min fittixtu jien minħabba x'qal fuqi. il xaħat fuq fuq libel. Isu meta tfittex il-ġar għax ma jridx isew il-ħsara li qed jagħmel fuq l tal-appoġġ miegħek. Għandkom kwistjoni bejnietkom li ma tistgħux tiftemu fuqha u tmorru l-qorti u tiddeċidi. Xi tfisser meta tgħid nerġgħu ndaħlu l-libel kriminali. Flak tfittex il-mina millek libel fil-qorti, tmur tirrappur taħli l-pulizija u mbagħad tifittxu huma. U aktarx la qed nitkellmu issa fuq reat mhux biss offiża privata, il-kastik jista' jkun żmien il-ħabs. Mux ijataw biex nid li l-minxien jikdeb fuq biex jikisru. Jek jikdbu fuqħek, għandu jkunem konsekwenza. Xudom il orti u xur raġun. L-ogġezzjoni tiegħi għall libel kriminali differenti Il-proċess tal-libel kriminali jibda għaxraħat jilmenta menta fuqek. Mela jenajdu jinn ġurnalist u najt li ministru tal-gvern għandu kumpanija segrita fil-Panama biex jahbi flus li mux suppost għandu biex jinġibu eżempju mis-sema. Dan veru għandu kumpanija segrita fil-Panama, Ma fil-Panama ma kienx hemm Malta kollha. U allura jrid jiskredita dak li jingħad fuq. Bil-libel kriminali imur jagħmel rapport l-assa u jgħid li jien il-libel lajtu. Vera jew mhux vera jibatu għalija l-Pulizija. Il-Pulizija flok jinvestigaw xi flus qed bil ministru jibdaw każ kontrija jisnijin il-kriminal. Tinsewx il-politika ġenerali tal-Pulizija hi li jekk issir kwerela imexxu u mbatt l qorti Ikun kemm ikun assurd lil-ment imexxu xorta. Mela jistaw juġu għara bibek, id-dar, ta' lejl, bid l blu jimlew it triq, jistaw jħabtu lek il-bib li sin il l-uniformi, jistaw jitluqqqalbu f'darek, jgħiddu l-ek il-telefon u l-kompjuter, għaxem bil-provi, jistaw jizommu arrestata għal-xizaw xilli li waqt li għati jinterrogawk, mba t-rres il orti jgħu bċitazzjoni, jgħu jgħakirdu jgħabdu mjak taħt arrest. F'kull libel, xiftit jgħu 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 Kun ras imbras ma dak li fitxek. Fil-li kriminali le. Emmint kontra l-istat. Int fl sbarra akkużat brejat. Il-fattu li din mixejn li f-qodda intimidatorja fidejn n-nista l-poter. Mod vili kif pattu il-ek għax tekxifum. Mux importanti ta' nta li jom u satin stabħati jow le, specialment ma ta' jafu li għandek raġun. Iridu jibbezzawk, iridu t tistħim n-nis, miġbur minn darek daqs li kont kriminal. Aktar importanti minn hekk li qabel tikteb ikollok raġuni oħra għalfejn fejn darbtej u tajt li mhux proporzjonat tgħaddi minn dak il-witt ta', ta dmuħ sempliċement biex tagħti s-servizz pubbliku li tikxef il-ħażin tan-nies fil-poter. Ħu klim tal-Prim Ministru u applika għal defni Karwana Galizja. aw kol kienu jgħidu li mhux vera ġurnalista, kienu jgħidu li jparti minn klikka, kienu jgħidu li mnebħa mill-ħażen, kienu jgħidu li tkisser in-nies. U kontri aw kol, u kol użaw lodda tal-libel kriminali dakina li mieta tkella ħames kawzi kontrija li ġabu l-pulusija għax ħa il rapport. Ma kienx importa li defni kellha raġun. Kull odda li kellhom kienu jużawha biex jisalbuha u jiskreditawha. U seba' nin wara li t-neħħa l bel kriminali issa qed jiddispjaċihom. Għax hemm vendikazzjoni li ridu jagħmlu lil min jikkritikhom u ma jistawx. Le, proċeduri kriminali fuq libel bel mhux ġustifikati. Ma jfissiġ b'daqsek li memxen li wieħed jista' jgħid li m'għandux iġib konsegwenzi kriminali, bi kliemu kulħadd jista' jagħmel ħsara li teħtieġ risposta penali. Jekk tinċita l-vjolenza kontra xi ħadd jew kontra grupp ta' nies, jew jekk tidentifika l-grupp ta' u timmobili tal-mibeda kontrihom, jew jekk tħajjar lil xi ħadd ħajtu, għal dawn ċirkostanzi diġà li liġijiet kriminali. Immissa, għallim ċirkostanzi mhux maħsuba fil-liġi Iridu dawn in-nies li jridu jaraw tibdil fil-liġi biex ikun hemm kastik kriminali. Jistgħu jindikawna xi storja jew stqarrija ta' xi ħadd li kieku kienu jikkastigaw b'akkuża kriminali tal-ibel, ħankunu nafu għalfejn jaħsbu li liġijiet li għandna llummu bizzejiet. biżejjed. Ħu pereżempju, il-kummenti li jagħmel il-Maġistrat ġew mifsud li minha li ħadu fil-politika. Stħarreġ il-mewt ta' raġel fis-sala tal-emerġenza wara li ġrid fuq Facebook ix li dan il-proxmu miet għax ma nata medika f'waqta. Il-maġistrat sab li dan l-individwu fil-fat mit mewta naturali u ma kienem xejn li t-tobba setaw biex l biex jizalvawx. Imbat, ġo mifsud, ħareġ barra l-vas u bada, fuq minn fej bdit fuq Facebook. Jider li kien kummenta xaħat li ismu ma jfisser xejn u li għal li dan l-individwu mit għax ma maħħsibu. U ġo mifsud qal li f'dan il-kas ħasra li maċem li libel kriminali. Xmerija totali. fl l-lok, isem ma jfisser, xejn jfisser. Li ħat ma jaf minn beda din ixnija. U għallura, anki li kienem li ġi tal-libel kriminali, ma kienem bebda persona identifikabli li seta t-tġi akkużata, la ma tafx minnu kif seta akkużax. It-tini, anki li konna nafu minnu, biex tamel libel il-xaħat, dak il-xaħat irri tkun identifikabli. Jek najt il-politiċi kolla ħallelin. Fil-verita nkunet nikdeb. Imma b'daqsek ma jfissirx li għamilt il-libel il-xaħat, Għaxem, wisq politiċi biex wħed minn domi kun għajt li għamilt l r-reputazzjoni tijaw. Dik il-persuna misterjuza li t-kelmet fuq l-incidenta l-emerġenza, s mitċi smijiet, b mot li jenu jint nifmu għal-min me meta weħħel f-sistema ta' s-saxħa sħiħa, u fuq kollox anki jek kien zbaljat fuq dan il-kas, u xejn ma seta jisir għal dan il-miskin li għotur fl-emerġenza, għajessa e ma niprofawx n-siktu nis li jgorru, għax l-istennija fl-emerġenza i interminabli. U d-dew minn għet jizdit. Il-servizz publiko ta' s-saxħa mux il-axħa u n bati. U għvern dittatur li jeddet li l-minigor bil-polizija u bil-ħabs. Daw ma' kienu xed jinkweta fuq reputazzjoni ta' tobba u ta' n-nerzis, Kienu xed jinkweta fuq reputazzjoni ta' l-għvern. U għaddew biex jintimidaw li l mina d-żarda menta Ta' Tisma -rober -e li Robert Abela u l-esponenti tal-Partit Laburista jilmentaw fuq individu li għet jajdu jkissru n Dawn għandhom fidejhom il one TV u l-One Radio li għal kważi 40 sena kienu għodda viljakka fidejhom biex ikissru n-nies. Mhux għax li libel, imma meta qalu li jimmexxejt ġgajta fitri biex nippersegwi ta' tfal b'diżabilità. Huma kienu. Insemmi dik għax kienet ta' partikolari li laqtet lili. Imma xorta ma jgħaddilix minn rasi li soluzzjoni li mmur indaħħal il-pulizija. Fittixthom u ħadd raġun il-qorti. Huma stess kienu jgħidu Kem qalu li meta l-allura Prem-ministru għedifin akadami għamel kwerela li l-Glem Bedingfield kien katti faċri faw il-ħabs, miskin? Mela l-allura dawn il-mesċiħa tal-Partit Laburista, il-libertat tal-espressjoni għal-jom bistot. U meta jkunu fil-gvern, u ma sa jiddeċidu minnu ġurnalistu ħakqu l-protezzjoni u minn mux, u ma sa jiddeċidu minn et għas massewa u minn għal-ħazen, u ma sa jiddeċidu minn għax għal xaħġa li moġbitomx sa jispicċa bil-manetti fuq ta' karotza tal pulizija Id-dritt li tkun informat u um meddet u flak sejrin l-qoddim sejrin l-ura.